L-eks direttur tal-ħabs Alex Danli tilef il-kawżi tal-libel li jagħmel dwar l-ister tas-siġġu tal-kastik u l-allegazzjonijiet marbuta ma' teddid b'użu ta' arma tan-nar. Il-libel li kienu fetħu kontra l-Malta Today u l-Gazzetta llum. Fiż-żewġ każijiet il-Maġistrat Rachel Montebello warbet l-allegazzjonijiet tal-eks Danli illi qal li r-rapporti jagħmlulu ħsara r-reputazzjoni tiegħu. Bil-qorti tgħid li l-asterzjonijiet ippubblikati mill-ġurnali kienu sostanzjalment korretti u ma kinux riżultat ta' ġurnaliżmu responsabbli. Il-Maġistrat qalet li r-rapporti fil-gazzetti kienu saru in bona fede dwar affarijiet ta' interess pubbliku u għalhekk mhux malafamanti. Is-sentenzi effettivament jagħtu kredibilità lil diversi rapporti li ħarġu dak iż-żmien dwar it-tmexxija tal-ħabs u li tefgħu attenzjoni kritika fuq il-miżuri dixxiplinari ta' Dalli. Il-Kurunell Alex Danli kien spiċċa reżenja mill-kariga tiegħu wara diversi każijiet ta' mwiet li seħħew fi żmien meta kien qed imexxi l-ħabs. Danli eventwalment sar il-mibgħut speċjali tal-Gvern dwar il-migrazzjoni fil-Libja u baqa' sal-aħħar isib l-appoġġ ta' Roberta Bela u Bajrin Camilleri.